Il-miżuri li ħabbar il-Gvern biex persuni b'diżabilità jingħataw opportunità ta' impjieg jidher li qed ħalli l-effett mixtieq. L-istatistika tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika fil-fatt uriet li reġa' kien hemm tnaqqis ta' 13% fin-numru ta' persuni b'diżabilità jirreġistraw. F'Awwissu ta' din is-sena kienu 402 dawk li mhumiex f'impjieg, tnaqqis ta' 62 persuna fuq l-istess xahar tas-sena li għaddiet. Il-maġġoranza ta' tnaqqis kien innutat fost l-irġiel. Fl-aħħar baġġet il-Gvern ħass li kien wasal iż-żmien inizjattivi bla preċedent biex persuni b'diżabilità ikollhom id-dinjità ta' post tax-xogħol. Fil-fatt mal-ewwel bdiet ħidma biex meta persuna b'diżabilità issib xogħol xorta tibqa' tieħu il-pensjoni sħiħa. Min iħaddem ukoll kien inċentivat. Min jimpjega persuna b'diżabilità qed ikun eżenti mill-ħlas tal-bolla. Dan massimu ta' kreditu li jlaħaq mhux aktar minn 4,500 euro għal kull impjegat diżabbli. Fuq kollox bitkun implementata liġi li ilha fuq il-karta 48 sena. Liġi li tipprovdi li kull kumpanija b'aktar minn 20 persuna trid timpjega mill-inqas 2% persuni diżabbli.